Tħubija bejn il-Gvern Malti u l-Kunsil tal-Europa ser jara proċessa biex ikunu identifikati setturi fejn hemm bżonn ta' riforma digitali fil-qasam tal-ġustizzja. Dan il-proċess ser ikun wieħed ta' konsultazzjoni ma' entitajiet differenti sabiex ir riforma digitali tkun waħda li tħalli effetti pożittivi. Il-Ministru għal-ġustizja Edward Zammit Lewis spiega li l-għan ta' dan il-proċess u għal jizdiet l aċċess tal pubbliku għal-ġustizja. Stqar li din il-reforma setol -set u t-setturi kolla fil-qasam bħal-nutara, arbitraċ, medjazzjoni u l-rati tal-ġustizja lan il-prinċipju mat-nejn, il, matnein, il fuq il-ċittadin, li ċittadini kollu accessibilita aħjar għal-ġustizja għal-servizzi legali u u koll li ċittadini kollu ġustizja iktar effeċienti għal dejjem najdu justice delayed, justice denied. Il-nota u koll kif wieħed jħetri tħares li ta' din l istrateġija fid dawl li bħal-issa għetisiru reformi gbar fil-qasam tal-ġustizja. Il-segretarju parlamentari għal fondi Ewropej spiega kif dan il-proċess ser ikun iffinanzjat minn fondi Ewropej. Bħala gvern se jkun qiegħed iniedi konsultazzjoni biex ikun hemm strateġija għad-diġitalizzazzjoni tal-qasam ġudizzjarju ta' pajjiżna. Biex isir dana anke se jkunu qegħdin utilizzati fondi tal-Unjoni Ewropea mill-Social Reform Support Program illi dan il-programm jgħin dawn it-tip ta' inizjattivi.